ħajrni b'mewt ħassar nubna u tajtna l-ħajja wisseb fil-qawmin fik il-qana biex bħalek mal-qawma niksbu r-rebħa f'saltnatek bla Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, grazzi lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ħuti l-eżis l-lum qegħdin nofrdi l-Quddiesa għar-Ruħ Lorenz Spiteri. Biex nitħejjew tajjeb għal din laqgħa ma' Ġesu fil-kelma u fl-Ewkaristija, ejjew issa nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasnieh. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarrax il-kulħadd, mulej ħnina. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb, imma li jindem u jgħix, Kristu ħnina. Int li dejjem toffri lek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna, mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Bil-misteru tal-Għid mulej, inti ġeddet in-natura tal-bniedem skont id-dinjità li kellu fil-bidu u lilu mlejtu bit-tama tal-qawmien għall-ħajja. Aħna nġeddu kull sena t-tifkira ta' dan il-misteru. Fiċ-ċokontana nitolbu l-ħnina tiegħek biex dak li issa qegħdin niċċelebraw bil-fidi niksbuh bimħabba bla tmiem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaldan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien qam il-qassis il-kbir u sħabu kollha mill-partit tas-Saduċej u mimlija blejra meddew idejhom fuq l-Apostli u xeħtuhom fil-ħabs pubbliku. Iżda bil-lejl anġlu tal-mulej fetaħ il-bibien tal-ħabs, ħariġhom barra u qalilhom: morru fit-tempju u xandru lil poplu kull ma għandu x'jaqsam ma' din il-ħajja. Huma semgħu minnu u filgħodu kmieni daħlu fit-tempju u bdew jgħallmu. Imbagħad ġie l-qassis il-kbir flimkien ma' sħabu, sejħu laqgħa tas-Sinedriju, il-Kunsill kollu tax-xjugħ ta' Iżrael u bagħat iġib l-Apostli mill-ħabs. Il-qaddejja marru u ma sabuhomx fil-ħabs u reġgħu lura bl-aħbar u qalulhom: il-ħabs sibnieh imsakkar sewwa u l-qassisa kienu ħdejn il-bibien, iżda x'ħin ftaħna ma sibna lil ħadd imġew. Għal din l-aħbar il-kmandant tat-tempju u l-qassisin il-kbar baqgħu mħassbin fuqhom u fuq x'seta' ġara. Imbagħad ġie xi ħadd jgħidilhom: dawk li intom xħedtu fil-ħabs qegħdin fit-tempju jgħallmu l-poplu. Il-kmandant tat-tempju mara lihom mal-qaddejja u ġibhom miegħu, iżda mhux bil-forza għax kienu jibżgħu li l-poplu iħaġġarhom. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħaj lill-Alla. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Dan il-fqajjar u l-mulej semgħu. Kull ħin imbirek il-mulej tifħiru dejjem fuq fommi. Bil-mulej tiftaħar ruħi jisimgħu l-fqajrin u jifirħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Xandru l-kobor tal-mulej miegħi ħanollu ismu flimkien jinfittix il-mulej u weġibni minn kull biża' tiegħi ħelisni. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu u mid-dwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu.
L-anġlu tal-mulej jaħsess madwar dawk li jibżgħu minnu u jeħlishom. Ippruvaw u taraw kemm hu tajjeb il-mulej ħini l-bniedem li jistkenn fih. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu. Alleluja, alleluja. Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: Għallek ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bagħatx l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat għax m'emminx fl-isem tal-mulej il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan: id-dawl ġie fid-dinja, imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl, għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażin jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. Ek fil-Vanġelu tal-lum, dan li hu meħud mill-bidu tal-Vanġelu ta' San Ġwan, ifakkarna f'dak id-dialogu li għamel Ġesu ma' Nikodemu. Għax Allek ħabb lid-dinja li bagħat l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu l-ħajja ta' dejjem. U din fija ħafna x'tifhem issa dista' din aħna mdorrijin nisimgħuha, forsi aħna mdorrijin mit-twelid tagħna ġa reliġjon nisranija, nafu min kien Ġesu, però ħafna drabi din l-istess konfidenza mal-affarijiet Quddiesa mal-għarfien ta' Alla jista' jkun li ifixkilna ftit u ninsew din il-verità daqshekk profonda li dan Alla ġie fostna biex aħna nistgħu nsalvaw minn xiex. L-ewwel tridu nsalvaw mill-idea ħażina li aħna għandna tal-istess ħajja tagħna. Għax ħafna drabi aħna ngħixu l-ħajja bħalli kieku ħalli ngħixu għal dejjem. Xi kultant għandna wkoll idea ħażina ta' kif għandna nirrelataw mal-oħrajn. Nipprova nakkwista, naħkem, nipprova impoġġi li l-nifsi qabel liħor, nipprova nieħu jien il-promotion qabel liħor. U ninsew xi kultant li dak kollu li hawn fid-dinja ħajintemm. Però dal-Vanġelu imbagħad ikompli jgħidilna di l-verità li jekk aħna nemmnu f'Ġesu u nemmnu fih verament, l-affarijiet iż-żejda tal-ħajja tagħna qishom waħedhom imorru, josfru fix-xejn. U f'kuntrast ma' din l-libertà li jagħtina Ġesu, hemm dak min jagħmel il-ħażin. Normalment il-ħażin ma jsirx fil-beraħ. Persuna li tkun tagħmel xi ħaġa ħażina tinħebba. Persuna li tagħmel azzjoni ħażina tipprova taħbi traċċi tagħha. U hemmhekk il-ħażin jaqbadna f'nażba. Għax illum taħbi ftit, imbagħad taħbi ftit aktar, u fl-aħħar ix-xitan imbagħad jaħkmek f'sitwazzjonijiet li ma tkunx tista' toħroġ minnhom. U għaqli ħafna. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulej biex ma nibżgħu qatt impoġġu għad-dawl l-affarijiet li forsi mhumiex daqshekk tajbin fil-ħajja tagħna. Li tikxifhom ma jfissirx tmur tgħidhom lil kulħadd, li tikxef in-nuqqas tiegħek biżżejjed tmur għand xi ħadd, persuna waħda, jista' jkun direttur spiritwali, jista' jkun konfessur,
jista' jkun counselor u bil-mod il-mod tibda taffaċċja dawk l-affarijiet li huma moħbija fil-ħajja tagħna. Ejjew għalhekk nitolbu l-milejlum, nitolbu l-ewwel qabel kollox biex nindunaw li veru kemm verament Ġesu jista' jagħti sens il-ħajja tagħna. U kif jgħid il-Vanġelu, l-istess Vanġelu tal-lum, dan nagħmluh fil-verità. Quddiem Ġesu jekk immorru bil-verità tagħna, anke jekk immorru bl-istess dnub tagħna li ħadd ma jaf bih, Ġesu dak id-dnub jista' jibdlu f'ġita għalina. M'hemm bżonn jinkixef minn kulħadd. Għax id-dnub tagħna jekk ikun kontra Alla, aħna għandna nistqarruh ma' Alla. Però fl-istess ħin dak jista' jagħtina l-libertà. Il-libertà mhux li nagħmel irrid, imma li nkun liberu minn innifsi minn dan ix-xkiel biex inkun aktar liberu nagħmel ir-rieda tal-Alla. Għalhekk jew nitolbu l-mulejlum ikompli jagħtina dan id-don tal-Għid tiegħu li aħna nkunu liberi minn nfusna, mill-ħsibijiet, mill-pjanijiet tagħna u niskopru bekk aktar ir-rieda tal-Alla. Fiskiet nitolbu fuq dan. U jew is-saħut il-eżiż irresqu t-talb tagħna lill-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanina għall-Knisja, għall-Papa, l-isqifijiet tas-saċerdoti biex fuq l-eżempju ta' Ġesu l-Knisja tkompli dejjem ix-xandar il-kelma tiegħek. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Tolbuk Missier Ħanina għalina l-koll biex fuq dak li qalilna Ġesu ma nibżgħu qatt nikxfu l-partijiet oskuri tal-ħajja tagħna mod speċjali quddiemek. Nitolbu. Irresqulek Missier Ħanin ukoll il-pellegrini kollha li jiġu jżuru dan is-santwarju u l-dak kollha li seguna permezz tat-televiżjoni. Nitolbu kienna biex nintaqgħu dejjem aktar miegħek. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu bi Kristu Sidna. Tolbuti bis-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tifħir glorja ta' ismu, ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla b'dan is-sagrifiċċju qaddis li sejrin ġeddu, intressaqtna lejk u tajtna sehem min-natura tiegħek, Alla wieħed u għoli. Għamel li permezz ta' ħajja tajba niksbu l-verità tiegħek li inti għarraftna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nizzuħar lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-Għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-nubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna. U bil-qawmin tiegħu ksisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'da il-ferħ tal-Għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena
u l-qawwiet tas-sema ma' setat tal-anġli jinġġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati, ħal ħobs radd il-ħaj, qasam tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalġ ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-feħl aw minn tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġġ tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jenna nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar Florence, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spirtu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li int trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħejja, jissid wissu l-tħal, rebi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Jew saħut il-eżis nagħmlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu jiena nemmen li inti nsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox fuq kulħadd. Intaf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jien ninaqat miegħek. Ħeġġiġni fl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jien nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Nitolbu. Iqaf bit-tiba mal-poplu tiegħek mulej biex kif għarraftu l-misteri tas-sema hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u timlih b'ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.